Jinsab fi stadju avvanzat ħafna x-xogħol fuq ċentru ta' distribuzzjoni ieħor tal-Enemalta. Dak fl-Imrieħel huwa wieħed minn sensiela ta' ċentri ġodda li saru jew qed isiru biex pajjiżna jkun imħejji aħjar għaż-żieda fid-domanda tal-elettriku. Xogħol li kellu jsir riżultat ta' tkabbir ekonomiku, tiktar komoditajiet fid-djarna u ta' popolazzjoni li qed tikber permezz ta' żieda fit-turisti li l-kol qed iwasslu għal talba ikbar fil-provvista tal-elettriku. Iż-żona industrijali tal-Imrieħel mhix eċċezzjoni għal bidla li għaddejja f'pajjiżna, u għalhekk iċ-ċentru l-ġdid se jiswa 100 ludeb għall-iżviluppi li qed isiru fil-madwar. Se jgawdu wkoll ir-residenti li se jesperjenzaw inqas interruzzjonijiet minħabba l-istabbiltà li ċ-ċentri ġodda joffru għall provvista tal-elettriku u meta tinqala d-diffikultà, ir-rispons ikun immedjat. L-inġinier Alistair Camilleri fisser kif iċ-ċentru fl-Imrieħel huwa armat biex jilqa' elettriku li jasal b'saħħa kbira minn ċentri ikbar biex imbagħad jintbagħat lejn ir-residenzi, fabbriki u postijiet industrijali. Dan iċ-ċentru ħajkun qed jillinkja man-netwerk li diġà għandna eżistenti. Ħajkolna l-enerġija tasal hawnhekk permezz tal-voltaġġ ta' 33 kV, jitbaxxa permezz ta' dan it-transformer għal 11 kV biex imbagħad inkun nistgħu nitmgħu l-industrija u l-iżvilupp fil-viċinanzi. Ix-xogħol fuq iċ-ċentru beda f'Awwissu li għadda u se jkun lest kollox sas-sajf illi ġej, ġifieri inqas minn sena. L-inġinier Jonathan Sherry jitkellem dwar kemm hu ambizzjuż il-programm tal-Enemalta li qed isir b'investiment ta' 80 miljun euro. Huwa wieħed minn 6 distribution centers ġodda li ħankunu qed nibnu f'dan il-programm ta' 3 snin investiment li għandna parti ukoll minn network sħiħ tal-kumpanija. Fil-fatt se nkunu qed inżidu mal-100 kilometru ta' cables ġodda f'200 konnessjoni ġdida biex ikoll iktar flessibilità fin-network, numru sostanzjali ta' substations ukoll, jiġifieri huwa ħolqa f'katina sħiħa ta' investimenti biex itejjeb il-kwalità ta' servizz li nagħtu lill-konsumaturi tagħna. Dan l-investiment fiċ-ċentri ta' distribuzzjoni jingħaqad moħrajn li qed isiru mill-Enemalta li minn kumpanija f'xifer falliment inbidlet għal waħda li tinvesti b'mod li jsostni tkabbir ekonomiku li qed tesperjenza Malta.